It-tnej 22 ta' frar. Iltaqa' l-kabinett fejn rakkomanda li Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu jingħata l-proklama fuq il-qtil tal-avukat Karmel Kirkop li ġara fit-8 ta' Ottubru tal-2015 bil-Kirkara. Din il-proklama ġiet rakkomandata fuq parir tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. L-għada, il-President ta' Malta iffirma din il-proklama fejn fost il-kundizzjonijiet hemm li Vince Muscat irid jgħid l-istorja veritira kollha mill-bidu sal-aħħar dwar il-qtil tal-Avukat Kirkop. Fl-istess jum Muscat flimkien mal-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio li huma akkużati li huma l-eżekuturi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia tresqu l-qorti. Hawnhekk Vince Muscat il-Koħħu wieġeb ħati u l-imħallef Edwina Grima kundannatu għal 15-il sena ħabs. Fl-istess ħin għal ħabta tas-sija ta' nofsinhar, il-Pulizija għamlet operazzjoni ġewwa l-Baħrija u Swieqi fejn ġew arrestati 3 persuni. Dawn huma l-aħwa Adrian u Roberta Juice, magħrufa bħala tal-Maksar, flimkien ma' Jamie Vella. It-tlieta filgħaxija segwit konferenza l-aħbarijiet minn ġewwa Kastilja bil-Prim Ministru Roberta Bela jgħid kif pajjiżna ta' bilħaq tirrenja s-saltna ta' dritt. Il-Gvern jibqa' kommess li jagħti l-appoġġ kollu tiegħu lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna fil-ħidma tagħhom favur is-sewwa. Malta hija pajjiż fejn ta' bilħaq tirrenja s-saltna ta' dritt. L-erba' għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa indirizza konferenza l-aħbarijiet fejn fiha qal kif 2 mit-3 persuni li ġew arrestati qed jiġu investigati b'rabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. Dan fil-waqt li 2 mit-3 persuni arrestati flimkien ma' George De Giorgio magħruf bħala Ċiniż jinsabu investigati bil-qtil tal-Avukat Kirkop. Il-Kummissarju tal-Pulizija spjega wkoll li f'dan l-istadju il-Pulizija temmen li għandha l-persuni kollha f'idea li huma l-eżekuturi jew il-mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal lill-ġurnalisti li sallum il-Pulizija m'għandha l-ebda evidenza li torbot xi politiku ma' qtil ta' Caruana Galizia jew f'każ ieħor. Kien għal-ħabta ta' 11-20 ta' filgħaxija x'in l-erba' akkużati waslu fid-daħla ta' wara l-qorti fejn waslu taħt sigurtà massima. Diversi membri tal-Korp tal-Pulizija jassu l-bini tal-qorti. Wieħed mill-aħwa tal-Maksar, Adrian Juice, ġie mixli huwa l-mandat fil-qtil tal-Avukat Kirkop fejn wieġeb mhux ħati u wieġeb l-istess ħuħ Roberta Juice li kien mixli li forna l-bomba li ntużat fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-akkużat liħor, Jamie Vella, tressa l-qorti waqt li huwa pożittiv għal COVID-19 fejn bħall-aħwa tal-Maksar wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih b'rabta mal-qtil tal-Avukat Kirkop fil-waqt li ċaħat ukoll li forna l-bomba li ntużat fid-delitt ta' Caruana Galizia. Ir-raba' akkużat li tressa l-qorti huwa George De Giorgio, magħruf bħala Ċiniż, li għażel li ma jwieġeb l-ebda mistoqsija. Il-prosekuzzjoni talbet sabiex ikun hemm ordni tal-ifriżar tal-assi. Bil-qorti mmexxija mill-Maġistrat Viktor Għaxaq tilqa' din it-talba u nżammu arrestati. Għal ħabta ta' 11 u 5 ta' filgħaxija l-erba' akkużati waslu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-ġurnata tal-ħamis 25 ta' frar bdiet konferenza l-aħbarijiet mill-Prim Ministru Roberta Bela li qal kif il-fatt li l-Pulizija kompli tressa aktar nies il-qorti b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ikompli jikkonferma kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma straħux bil-ħidma tagħhom għat-tfittix tal-verità u biex issir ġustizzja. Jarralu jekk hemm xi ħadd li jaħseb li f'dan il-pajjiż jista' jgawdi minn xi impunità. Il-ġimgħa 26 ta' frar il-Maġistrat Marsien Farrugia irrikużat ruħha milli tisma' l-kumpilazzjoni tal-provi kontra l-erba' akkużati. Dan hekk kif hija diġà twettaq l-inkjesti b'rabta mal-qtil ta' Karmel Kirkop. Dawn l-aħħar żviluppi waslu għal diversi kummenti ta' tifħir lejn l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Fost dawn hemm il-membru tal-Kumitat Libe, l-Ewroparlamentari Olandiża Sophie in 't Veld li faħret ir-riformi kbar li għamel f'pajjiżna sabiex ikompli jsaħħaħ is-saltna ta' dritt u l-governanza tajba. L-Istitut Internazzjonali tal-Ġurnalisti wkoll faħħal lil pajjiżna hekk kif sejjaħ dawn l-avvenimenti ta' matul din il-ġimgħa bħala żvilupp importanti. Intant, it-Times irrapportat li l-Pulizija fetħet mill-ġdid investigazzjoni li tmur lura għal qtil li seħħ fl-2014, dan wara kooperazzjoni minn Vince Muscat. Fit-Times intqal kif sorsi qrib l-investigazzjoni identifikat li s-suspettat ewlieni fil-qtil ta' Jonathan Patch ta' 31 sena miż-Żejtun li kien magħruf ukoll bħala ta' Tyson Butcher.